Would you dance if I ask you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touch your lips? Would you lie? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? What you running and hide? Am I empty? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. Stand by you forever. You can take my breath away. Just wanna hold you. I just wanna hold you. Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. Kiss away the pain. I will stand by you forever. You can love my breath away. I can feel your hero. I can kiss away. Waqsfera prostemmek lil Gilbert Scavone u issa wasalna wkoll għall-intervista mal-medium Natal Vella. Intervista. Lura waqsfera u peress li qed nitkellmu dwar il-paranormal u biex nitlu aktar bekk fl-ispirtu dan is-suġġett illum sa nintervistaw medium. Nilqal il-Natal Vella, ninsellim l-ek. Ninsellim l-ek, grazzi tal-li sidin devil program tijak. Grazzi li l-ek li naqat maħna, Natal. Natal, xinu għazat il-xol tal-medium? Xie għam il-medium? Il-medium għandu xol, il-medium għandu missjoni. Issa, il-lum għaw ħafna jeddu li juma mediums, ma ħafna minnom jamlu dan il-xol għal-flus. U dawket jamlu ħafna ħsara lil dan il-sujġett.
l-lum kulħat huwa psajki, kulħat huwa medium, kulħat huwa l-flus, kulħat jgħidu għam għandek il-mamul u għandek hekk dawk m'għandhom x'jaqsmu mhux xejn ma' dak li għandna nagħmel jien. Jien ninvestiga daw l-affarijiet b'mod xjentifiku, tajtek il-karta ma' minn ma' xjenzati kbar li kelli kuntatti magħhom. U llum qed toħroġ iktar fiċ-ċall ix-xjenza qed issib iktar provi milli kellha għad qabel peress li hawn teknikajiet moderni. U żmien qed jinbidel u l-affarijiet ħeġin iktar ċari. Natal, peress li llum qed ngħixu f'dinja aktar globalizzata u teknoloġika. Għalikom bħala mediums, tħossu li hija ta' żvantaġġ biex toħolqu aktar evidenza għax-xogħol tagħkom? Le, li jiġri dejjem fid-dinja meta jkun hemm xi ħaġa ġenwin, imbagħad ikun hemm għaxra mhux ġenwini, jagħmlu ħsara dak li hu ġenwin. Għax huma jeqdew b'dak l-oġġett biex jaqalgħu l-flus u biex iweġġgħu in-nies. U dawk qed jagħmlu ħafna ħsara lilna għax aħna l-interess tagħna huwa li nuru li dawk li tilfu xi ħadd xi darba jridu jintaqgħu miegħu. Jiġifieri dak huwa l-unika interess tagħna biex bniedem ikollu l-ħob li jekk tilef illum mozzija t-tifel innanna daw xi darba se jerġgħu jintaqgħu magħhom. Rejoni f'dinja oħra ħjar minn din. Illejla waqt sfer nitkellmu dwar il-paranormal. X'tifhem bil-kelma paranormal? Paranormal ma jeżistix. Il-bnedem għandu dawk il-ħames sensi, jara, jisma' jxom, eċetera. Biex jużhom fuq din il-pjaneta. Issa, meta inti il-ħames sensi ma jabduhomx ċertu affarijiet, pereżempju intek tħares lejdek ma tara xejn. Ma kiġib mikroskopju tara memlija mikrobi, dak huwa l-medium makroskopiku biex jorik il-medium. Biex jorik. Issa ma jfissirx li xi ħaġa paranormali għax inti għajnek ma jarawix. Għad il-kelma paranormal ma tantx naqbel maħajjina fis-sens ma hux xejn paranormal, kollox huwa normal. Però għaliex ċertu nies jaraw affarijiet li huma jiswhom bħala paranormali iż-doħrajn ma jarawhomx? Fis-sens dak jew titwieled bih, jew għaw ċertu nies jiżviluppahom wara ċertu dan huma ftit, ara ma taħsibx li ħafna. Fil-fatt il-bniedem kulħadd għandu sensittività tiegħu, imma ma nagħtux każha ma nitrenjawhiex. Pereżempju inti kultant intaqa' ma' bniedem jiġi jifraħ bik. U xi ħaġa ġo fik tħossok dan huwa mhux ġenwin dan il-nida, qed jifraħ fija jew x'għandu bżonn xi ħaġa jew ħaġa. Jiġifieri dak huma s-sensi tagħna li ma nitrenjawhomx imma bi żmien qed jibdew jindunaw dawn l-affarijiet in-nies, fim sin ngħidlek. Din il-ġimgħa wkoll kellna ċans niltaqgħu u rejtni sensiela ta' ritratt interessanti ferm. Fejn inti ma ħadx ritratt sempliċement biex tuħu ritratt tal-gost, iżda ħadd ritratt bis-skop. Tista' forsi telabora aktar fuq dawn ir-ritratti? Mela le, efhemni. Qed narawhom ukoll fid-direzzjoni nagħtek. Jiena qegħdi ninvestiga dan il-fenomenu ħafna żmien. Issa jiena kien iġi ngħid lilek, jiena qed nara spirtu hemmhekk. U inti tgħid li tista' temmen u tista' ma nemmenniex. Issa jiena għamilt riċerka kbira u qed nuża metodi xjentifiċi bil-mod kif naf jien u bċertu għajnunet ukoll biex dak li nara jien kapaċi nġibu fir-ritratti. Issa dawk ir-ritratti li qed tara hemmhekk ma kienx faċli biex ġibtom għax fil-bidu ma bdewx jiġuni ċari, waqqas illum nixtieq dejjem nagħmilhom aħjar. Issa jkun hemm ċertu nies Natal li huma xettiċi jgħidulek ma dak ir-ritratt jista' jkun qed itjatt. Inti x'sa tgħidilhom? Ara. Li bniedem ikun xettiku, sinjal li jkun intelligenti. Ma li jkun debunker, hemmhekk ma naqbilx magħhom. X'i tfisser debunker? Debunker jiġifieri jkun programmat dan li jekk iġibru l-verità quddiemu x'jiex ħaġa xorta. Issa jiena kull ma nista' ngħidilhom huwa li għandi l-oriġinali tagħhom dawk. U jekk xi ħadd jippruvali li huma editjati jew imbabbsim xi mod, jien lest li nirdupja l-flus imma mhux għal xejn. Jien nagħmlu pereżempju 20,000 euro u jagħmel li 10. Jekk isib wieħed minnhom huwa editjat b'xi mod jew ġibti xi ħadd ħadd ir-ritratt tiegħu jew ħaġa jew oħra. Qed naraw ukoll diversi ritratti. Natal, daw ħafna minnhom fejn huma meħudin jew postijiet differenti huma meħudin ir-ritratti? Le, jiena kapaċi naqbadhom kollhom kien. Jiġifieri efhimni, jekk ikun earthbound għax dan suġġett vast ħafna, ma jaħna prova biex jifhimni l-poplu in ġenerali, ma nistax nitkellem tqil hawnhekk. Skont ma jiena kapaċi naqbadhom kollhom, pereżempju minnhom ikunu ġi solari għoli. Imma jien kapaċi naqbadhom kollhom kien qed noħloq metodi li jiena nkun fejn inkun nidħol f'dimensjoni oħra u naqbadhom minn hemmhekk. Mhux faċli li jifhmu għan-nies, nifhmu għax minn imur il-ċimiterji u minn imur l-hemm. Inti tmur ġo f'ċertu postijiet għax ikun hemm earthbound spirits jgħidu u aħlin hemm. Hemmhekk ħa taqbad dik it-tip, imma mbagħad hemm tipi oħra tista' taqbadhom.
Meta tgħid taqbad l-ispirti inti, dan id-don tul id-bih jew kellha biżmien trenjajt forsi biex issirek? Kulħadd jitwelad bih, fil-fatt it-tfal għandhom tendenza li jaraw, ma mbagħad wara ċertu żmien jitilfuhadik għax inti ma tibqax titrenja, ħadha bħal meta bniedem ikun għami, jitwelad għami, jkollu sens ta' xamm iktar għax ikollu juża lilu. Issa hawn ċertu nies li jkunu sensittivi iktar minn oħrajn. Naħseb kulħadd kellu xi ħaġa paranormal. Pereżempju, ħafna nies li tilfur xi ħadd li kien għażiż għalihom. Kemm il-darba jkunu ħolmu bih, jew jaraw jitħa, jew jaraw ħaġa jew oħra, jiġifieri kulħadd f'Malta u fid-dinja kollha kellu esperjenza fil-ħajja tiegħu ta' xi ħaġa paranormal. U forsi hawn min jibża' jgħid, hawn min jaċċettaha, hawn min jgħid għax hekk u għax il-moħħ jew ħaġa jew oħra. Bħala postijiet fejn taqbad l-ispirti, hemm xi postijiet partikolari, eżempju, ħafna jgħidu li jekk hu post li jkun sar xi deliet fih, forsi jkun aktar suċċettibbli dal-post biex jidru l-ispirti fih għax ir-ruħ tkun għadha ma strieħatx. Jum kella l-ispirti tista' taqbadhom f'kwalunkwe post. Ara, meta jmut il-bniedem jibqa' l-istess karattru, ara ma jaħsbux li bniedem se jmut u jinbidel. Issa, immaġina bniedem qatluh u minn qatlu ma nqabadx. Issa dal-bniedem ikun il-ġustizzja. Issa kun kun jien inħallih u nitlaq u ħaddieħor ikun il-ġustizzja biex juri li hu ġie maqtul. Qed tifhem, allura jipprova jibqa' hawnhekk, jipprova jikkomunika, jipprova jara sakemm isir ġustizzja mbagħad hemmhekk jistrieħ. Hemm ħafna modi għaliex bniedem jeħel hawnhekk. Jew ikella kuran xi wieħed ikun għamel dnub u jaħseb li Alla se jiġġudikah, jew li se jagħmellu xi ħaġa, u kif jara dak it-tanel ta' dawl, jirrifjutaħ u jitlaqlu, jibqgħu weħħelgħu ġodjar. Issa qabel kienu jaraw ħafna n-nies għax din importanti. Flantik kienu jgħidu ħafna n-nanna ratek, u mbagħad kienu jgħidu l-omax biex jisurqulhom il-post u biex ħaġa oħra jew allura konna mġiena ndaw. Kienu jaraw ħafna għal-mod sempli, qabel ma tantx kien hawn dawl fit-toroq, u d-dawl li telef ħafna l-vibrazzjoni ta' dawl l-ispirti biex jidru. Illum fejn kull fejn tmur qed tmur l-imdina, qed tmur il-busket, qed tmur l-hemm, hemm ħafna dawl, allura huwa diffiċli għalihom biex jidru għax id-dawl jirrifletti fuqhom u jagħmilhom impossibbli biex jidru, fim? Nafu kolli għandek paġna tal-Paranormal jekk se jerżball Natal fuq Facebook. Għaliex ħassejt li għandek tagħmel paġna wkoll fuq Facebook dwar dan is-suġġett? Ifhem, f'Malta forsi jidher da xejn kontroversjali dan is-suġġett, imma barra minn Malta hemm ħafna nies li huma intisi f'dan il-ġurdett u jeħtuh bis-serjetà. Jiena kieku ma kellix il-profi veru, ma konx nissogra nagħmelha l-paġna għax inkun isni qed nagħmel xi ħaġa biex nitħaq bija n-nifsi l għadhom naħles minn tiegħi u ta' ħadd ieħor. Fimt jiena niggarantilhom li dak kull ritlat li nifhamhom kollha tiegħi noħodhom jien u mhux imbabżin. Issa lan tiegħi huwa biex nuri l-ewwel waħda li meta l-bniedem imut ma jispiċċax jeżisti, jiġifieri min jaħseb li ħajmut u li ħajispiċċa jeżisti se jsib sorpriż hemmhekk għax mhux se jinexxielu għax ħajibqa' jeżisti. Biex nies ma jagħmlu suwiċidi minħabba li jkollhom problemi. Fimt? Il-problemi jippruvaw jiżolvuhom hawn, għandhom isibu l-għajnuna minn ħadd ieħor, għandhom bżonn minn iħobbhom, għax hemmhekk jista' jkollhom il-problemi wkoll. Għandek modi oħrajn, nies li daħlu f'rashom li għamlu xi ħaġa ħażina u kun għamlu xi xuxata. Jiġifieri u l-iktar ħaġa importanti li minn telef xi ħadd għażiż għalih. Niggarantilu jien, niggarantilu 100% li ħajn ta' għamilhom meta tiġi sija tiegħu. Natal, l-aħħar domanda għax ta' tiskadinna l-ħin, il-Ouija board. Il-Ouija board għalik, x'qed tfisser? Il-Ouija board beżżani fis-sens għax hija perikoluża ħafna. Inti se qed tiftaħ bieb u ma tafx minn dieħel. Issa, dana l-ispirti earthbound jaraw two dimension, jaraw kċat lilek u ma jaraw kċar. Issa, daw ikunu f'post, f'konfużjoni. Issa, daw jaraw minn isibu, issa l-Ouija board hija mezz kif huma jabdu miegħek. Issa, daw ikunu jafu kemm għandek żmien x'in il-mara tiegħek x'ismek għax kapaċi jarawlek moħħok. Inti jikkonvinċuk b'dak l-affarijiet għalhekk inti jismek Kevin, il-laħwa kemm jaf. Inti tal-għaz minnek jem, un-bass laħħar jgħidlek inti tlaċċu ruħ ħatmut b'accident b'karozza, u inti kisrek, u t-spiċan t-psikjat, jgħu l-għak jien il-xetan. Issa, daw specialment t-tfal u għek, ma jkunux maħħam miftuħ, jispiċċaw f'konfużjoni, un-bat imorru għant il-qassis biex jgħina, un-bat imorru għant il-psikjat, jispiċċaw ħazin, u marru kollu. Jien il-rekomanda li dik il-Ouija board
ħadd m'għandu jħares lejha. Għax tagħmel ħafna ħsara. Inti issa qed tmur f'post tal-kriminali qed tħobar minn għandhom. Inti wkoll kellek l-opportunità li tara numru ta' nies jagħmlu l-Ouija board. X'kienet kif tiddeskrivi l-esperjenza, x'ħassejt? Jiena peress li kont ninvestiga kien hemm bnej tajbin, jiġifieri kienu tajbin fuqha. U kif kienu jagħmlu dal-Ouija board, l-ispirti li kienu jiġu ħalli fi kelmuna ħażin. U joffendun u jgħidu li tindaħal xi ħaġa oħra f'affarijiet. Infomma, jiena xorta qorejthom li nħobbhom, eċetera, u spiċċajt forsi minn tmien jagħmel erba' rnexxieni nikkonvinċihom biex ibidlu r-rotta tagħhom. Tlieta l-oħra baqgħu minn ma x'il-bniedem l-istess qed ngħidlek l-istess karattru mhux kapaċi tikkonvinċ, anke meta inti hekk ħadd mur tagħmel tip ta' eżorġismu. Huwa importanti li l-ispirtu li jkun hemm iġibru rispett għax hekk toqgħod tgħid li mhur fl-indannazzjoni tal-infern ġej iktar ħajrvilla, iktar se jirvilla, iktar se jagħmel ħsara. Inti trid tipprova tfihem li hu hemm post aħjar għalih. Ixbir l-ispirti tal-Ouija board kunu spirti ħżiena xi għadha? Mhux bil-fors. Imma inti m'għandekx m'intix tara minn hemm jista' jkun giddieb, jista' jgħidlek jien missierek, jien it-tziju, jien in-nannu. Fint u ma jkun veru xejju. Jiġifieri hemm periklu kbir sa dak li jkun jgħidlu jien in-nannu. Jgħidlu tiftakar ommok kien jisu mater ċikka u ħok jismu hekk u inti impressjoni li tlaħwa missieri dan. Jaf ma jkunu xejn. U jkun qed tikbar ir-ħżiena u tista' tispiċċa ħażin ħafna xi mbagħad tibda tiddependi fuqha. Fimt kull darba ħammur nara xejn li nannu ħammur u perikoluża ħafna. Imma allura minn ikun qed ikellmek jekk ma jkunx vera nannu jew jien naf ommok jew missierek qed ikellmuk. Min ikun qed ikellmek? Ikun qed ikellmek spirtu li jgħidu l-Weltbond ikun waħħal hawnhekk. Jew spirtu mid-dar krems li jkunu spirti ngħidulhom xi jaten jew ħżiena ngħidulhom li trid. Li l-bniedem ikunu jriduh kif jgħiduha, ma jixtaqru ġdid, ikunu jagħmlu l-ħsara. Natal Vella, grazzi ħafna li wkoll ngħad magħna waqt program Sfera. Dan ingrazzjak Kevin u jekk nispera mhux l-ewwel darba li niġi fi programm Vella, għax dan il-pajjiż irridu noqogħdu attenti li nagħtu spazju li kulħadd sakemm dak li jkun ma jagħmel ħsara lil ħadd ieħor. Għax kulħadd għandu dritt għall-opinjoni tiegħu. Min ixtieq jara xi ritratti jew xi videos paranormali jista' wkoll jidħol fil-paġna ta' Natal li hija Paranormal Malta. Mela, morru għal ftit riklami nkomplu bid-diskussjoni fl-istudio.